Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ħarġet tender ta' 4 miljun euro biex itejjeb il-faċilitajiet tal-ħażna tagħha. Il-korporazzjoni bħalissa tuża stores magħmula minn ġibjuni konvertiti u ħazz fil-limiti ta' wit il-kbir f'Ħal-Qormi. Il-Ministru Michael Farrugia qal li l-korporazzjoni kibret għall-użu ta' din il-faċilità u l-operazzjonijiet tagħha u hemm ħtieġa li tintroduċi proċeduri diġitali u monitoraġġ aktar strett tal-istokk. Il-proġett jikkonsisti f'bini ta' 2 warehouses ta' 1000 metru kwadru kull wieħed biex ikun jista' jiġi storjat l-apparat kollu illi għandha il-Water Services Corporation u anke spare parts illi ikun jistgħu jinżammu b'mod diġitali, b'mod iktar modern kif suppost għandu jinżamm store. Il-faċilità l-ġdida se ssir f'sit eżistenti tal-korporazzjoni fiż-żona industrijali ta' Bulebel. Is-sit hu kbir madwar 7500 metru kwadru biswit il-ġibjun taħt l-art ta' New Water. Il-ġibjun se jinżamm u n-numru ta' titjib strutturali huma wkoll inklużi fit-tender. Iż-żewġ imħażen se jinbnew boli ta' 12 il-metru. Wieħed minnhom se jinqasam żewġ livelli biex bekk jiżdied spazju addizzjonali ta' art ta' madwar 700 metru kwadru. Il-Water Services Corporation tkun tista' tittoppja l-spare parts u l-affarijiet l-oħrajn kollha li kollha bżonn meta tara li fl-istors qed tinżel l-ammont ta' affarijiet li jkunu storjati. Is-sit jinkludi wkoll faċilitajiet ta' parkeġġ, żona ta' ħażna fuq barra u tisbieħ periferali. Il-bjut taż-żewġ units se jintużaw għal installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi li se jkunu s-suġġett ta' offerta separata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.